Il-qbil u l-konverġenzi bejn il-Partit Nazzjonalista u l-MHRA huma ċari. It-tnejn jaqsmu viżjoni għal pajjiżna simili għal xulxin, viżjoni li ttejjeb il-kwalità tal-ħajja għal familji Maltin u Għawċin, għal ħaddiema u aktar minn hekk ittejjeb l-esperjenza ta' turist f'pajjiżna. Tnejn wara nofsinhar l-MHRA laqat lil kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg fl-uffiċċji tagħha bitħejja għal budget li se jiġi preżentat fit-28 ta' dan ix-xahar. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jiddiskuti mal-MHRA bosta aspetti ekonomiċi u turistiċi. President tal-Assoċjazzjoni Tony Zara tkellem dwar it-tħassib ta' sigurtà fil-pajjiż u saħaq li din qed tinkwetaħ ħafna hekk kif insista li qed jiżdiedu n-nies barra fit-toroq illi mhux qed jagħmlu l-esperjenza tat-turist pjaċevoli kemm biġliet fit-toroq kif ukoll droga. U għaldaqstant tkellem dwar il-ħtieġa ta' rinforzar. Zara semma wkoll dik li sejħilha bħala problema kbira ta' ndafa u kemm huwa ta' bżonn li ma nibqgħux inħallu pajjiż fil-mieċ. President tal-MHRA esprima tħassib tiegħu għal fatt illi l-kwistjoni tal-kannabis fil-Gżejjer Maltin qed tkun ta' problema kif insista li ma jixtieqx li pajjiżna jibda jilqa' turisti li jridu biss jieħdu drogi. U għatenna illi l-aħjar reklama l-pajjiż jagħmlu it-turist meta jmur lura pajjiżu u dan jaf mhux qed ikun il-każ. Ta' filwaqt li insista li fl-aħħar snin il-flus saru kollox u l-Gżejjer tagħna huma mexxija minn minoranza żgħira li jridu jdawru l-flus malajr bl-inqas xogħol possibbli. Intant tkellem dwar tħassib serju f'dak illi għandha x'taqsam il-linja tal-ajru fejn stqar illi hija inkwetanti li l-kumpanija Ryanair għandha dominju assolut fit-dħul ta' turisti f'pajjiżna u insista dwar il-bżonn ta' tisħiħ tal-linja tal-ajru nazzjonali. Zara qal li Malta ma tiflaħx għal aktar u aktar nies u tkabbir ekonomiku ma jistax jibqa' bażat fuq il-kwantità ma fuq il-kwalità. Manet News, Tony Zara, insista dwar il-bżonn ta' viżjoni għal 10 snin li ġejjin biex verament ikollna settur turistiku immaneġjat mill-gvern b'mod serju kif ukoll il-bżonn ta' investiment fl-infrastruttura. Għamilna studju 3 snin ilu, issa għadna kemm għamilna aġġornajnieh dan l-istudju. Dan l-istudju kien juri 3 snin ilu li postijiet bħal San Pawl għal-Baħar, pereżempju, id-dranaġġ ma jistax ilaħħaq ma dak li hemm illum. Mela jekk wieħed jistenna li se jżid in-numri, allura id-dranaġġ se jkun problema. Mela qed nieħu dan bħala eżempju u jekk tieħu l-infrastruttura fejn tidħol l-enerġija, fejn tidħol l-elettriku, l-infrastruttura illi ġġib id-dawl mill-power station għad-dar hija wkoll għandha nuqqas ta' investiment u allura rridu naraw investiment hemmhekk ukoll. Tajjeb illi jsir dan l-investiment u jsir fi żmien qasir, però wieħed irid ikun joqgħod attent illi jagħmlu immaneġjat. Mhux wieħed jipprova jiftaħ it-toroq kollha u jkollna problema oħra u ma tkunx tad-dranaġġ imma problema serja ta' toroq miftuħin. L-MHRA insistiet li sfortunatament dan il-pajjiż fl-aħħar snin beda jitlef iż-sbuħija tiegħu anke fil-binjiet kif il-kilba tal-kummerċjalizzazzjoni qed ittellef mis-sabiħ. Ta' filwaqt li ntqali li jekk verament irridu nbidlu d-direzzjoni, irridu nkunu innovattivi. Minnaħa l-oħra l-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq illi l-Gvern għandu obbligu illi joffri direzzjoni u viżjoni ċara illi jridu jkunu pari passu ma' dak illi jsir. U għastqar li ma jistax ikollok problema ta' ġbir ta' skart, irwejjaħ u kundizzjonijiet ħażina. Tul il-laqat kelmu wkoll dwar il-fatt li fl-aħħar xhur marawx rieda politika illi il-viżjoni għal pajjiż tinbidel minkejja l-appelli kollha. Msiba soċjali għamlu magħna mhux biss fuq il-mudell ekonomiku li l-pajjiż għandu bżonn, imma llum fil-laqgħa mal-MHRA ħarġet ċara illi id-diffikultajiet kollha li għandu l-pajjiż fil-waqt illi ma jistgħux jiġu riżolti fi proċess ta' budget għax hemm bżonn bidla fil-viżjoni tal-pajjiż, jidher ċar illi l-iktar punt importanti huwa il-political will, ir-rieda politika illi minkejja il-klim sabiħ, minkejja l-miżuri sbieħ illi kulħadd jaf li hemm bżonn u għandu bżonn u anke l-viżjoni għandu bżonn il-pajjiż fl-aħħar mill-aħħar irid ikollok ir-rieda li twettaq dan. Bernard Gregg saħaq il-Gvern ġdid nazzjonalista biss jista' jagħti garanzija tar-rieda li dak li hemm bżonn isir u jitwettaq. Għaliex huwa biss Gvern nazzjonalista illi huwa liberu illi jmur f'din id-direzzjoni. Ninsab konvint illi huwa biss il-Partit Nazzjonalista li għandu din ir-rieda Gvern jaf x'għandhom ikunu s-soluzzjonijiet però ma jridx jimplementhom jew ma jistax jimplementhom. U f'dan is-sens allura ħidma tagħna tibqa' għaddejja biex flimkien mal-MHRA u msieħba soċjali oħrajn mhux biss inkomplu nisimgħu u anke niddiskutu dak li aħna għandna bħala pjan u viżjoni għall pajjiż imma wkoll nikkonvinċu li huwa biss aħna
illi għandna dik ir-rieda ħilsa illi nwettqu dak li l-pajjiż għandu bżonn biex Malta timxi l qudiem u inti wkoll timxi l qudiem fi kwalità ta' ħajja aħjar. Matul din il-laqa fejn l-MHRA preżentaw il-proposti tagħhom għall-budget jakkumpanjaw lil kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kien hemm ix-Shadow Ministers Rebecca Borch, Mario De Marco kif ukoll Jerome Caruana Cilja.